Is-sitwazzjoni ekonomika b'saħħitha u s-suċċessi ta' pajjiżna qed iwasslu għall-lejra ta' xi wħud. Innota dan il-Prim Ministru Joseph Muscat eżattament 6 xhur wara l-elezzjoni ġenerali f'sala ppakkjata fiċ-ċentru Laburista tal-Mellieħa. Il-Prim Ministru rrefera għar-riżultat li Malta qabżet lill-ikbar pajjiż fl-Unjoni Ewropea, il-Ġermanja, fil-ħolqien tal-impjiegi. Tal-pajjiż bis-saħħa ta' niesu irnexxielu lillum bħala persentaġġ u bħala numri joħloq aktar xogħol. Ikollu anqas nies qiegħda mill-akbar pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Sostna li meta jiltaqa' man-negozjanti kollha jgħidulu li qatt ma esperjenzaw xogħol daqs illum u meta jistaqsuh dwar xemma l-futur, ir-risposta tiegħu tkun ċara. Ibqgħu investu għax ix-xogħol se jibqa' ġej. Xogħol li nħoloq grazzi għad-deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern li ma sab l-ebda għajnuna min-naħa tal-Oppożizzjoni. Matul dawn is-snin konna waħedna. U waħedna mhux aħna konna qegħdin nimbuttaw u ħaddieħor qed iħares għax kieku ma ġara xejn. Għax li kieku inti qed timbotta u ħaddieħor qed iħares u anke hekk ħaddieħor jirkeb il-karru ma ġara xejn. Il-problema kienet li aħna nimbuttaw u ħaddieħor jipprova jitfa' lura. Huwa appella lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex ma jimxix fuq il-passi tal-ex kap Simon Busuttil. L-appell tiegħi lill-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk tirrepeti l-istess riċetta tal-kok ta' qablek, l-istess froġa ħajkollok bħal-kok ta' qablek. Il-Prim Ministru żied jgħid li din lejra ġejja mhux biss minn Malta, iżda minn dawk il-pajjiżi li Malta qed teħdulhom ix-xogħol u l-investiment. Intant tkellem dwar id-bassir tal-Unjoni Ewropea li qed bassar li pajjiżna se jmur aħjar milli bassar il-Gvern stess. Fil-bidu kienu jgħidulna ħatmorru ħażin, u aħna jgħidulhom għandkom żball ħammorru tajjeb. U l-ewwel sena kellna raġun aħna. It-tieni sena jgħidulna ħatmorru tajjeb imma mhux kemm qed tgħidu intom, ngħidulhom le, kif qed ngħidu aħna. U kellna raġun. It-tielet sena qalulna ħatmorru tajjeb imma mhux kemm qed tistennew, aħna bdejna ngħidulhom iwa iktar anzi milli qed nistennew aħna ħammorru tajjeb u kellna raġun aħna. Issa ġew jgħidulna għandkom żball għax ħatmorru aħjar milli qed tgħidu intom. B'sodisfazzjoni nnota wkoll li permezz tad-deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern l-ammont ta' persuni b'diżabilità fid-dinja tax-xogħol irdupjaw. Nies li qabel kienu msakra f'darhom għal ħajjithom issa ingħataw dinjità. Hawn temm jgħid li l-lan tal-moviment immexxi minnu u li jibqa' jipprovdi x-xogħol lil kull min irid jaħdem. L-imperattiv ta' dan il-moviment huwa u jibqa' illi nagħtu xogħol lil kull min irid jaħdem.